Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodri Galdes inawgura proġett ta' reġenerazzjoni li sar fiż-żona ta' akkomodazzjoni soċjali fil-Marsa. Il-Ministru spjega kif b'investiment ta' madwar €1,400,000 inklużi minn fondi Ewropej 120 familja residenti fiż-żona u l-komunità in ġenerali tal-Marsa se jgawdu minn spazju miftuħ li se jfisser kwalità ta' ħajja aħjar. Dan il-proġett kofinanzjat mill-Fond għall-Iżvilupp Reġjonali ra ir-reġenerazzjoni totali taż-żona, żieda fl-aċċessibilità permezz ta' rampi, tħawwil ta' siġar u sistemi ta' pannelli solari li se jkunu qed jiġġeneraw l-elettriku għaż-żona u attenna l-impenn tal-Gvern li mhux biss jipprovdi saqaf deċenti u dinjitus imma li jaraw wkoll li ż-żoni tal-madwar ta' binjiet ta' akkomodazzjoni soċjali jitgawdew mill-familji. Il-Ministru Galdes saħaq li l-Gvern se jkompli jgħin lill-familji vulnerabbli għax se jkompli jinvesti fl-ambjent u jservi ta' spalla għall-komunitajiet. Fil-lokalità tal-Marsa hawnhekk inawgurajna proġett ta' tisbieħ u anka rikostruzzjoni ta' erja pedonali fiħdan il-housing estate tal-Marsa bilan li intejbu l-aċċessibilità. Hawnhekk il-blokki li kienaw tal-qasam ta' djar illum saru kompletament aċċessibbli għal persuni b'żabilità, imma wkoll biddilna wkoll sistema tal-ilma, is-sistema wkoll tal-ilquħ tal-ilma tax-xita, flimkien ukoll daħħalna enerġija nadifa biex din l-erja tingħata tisbieħ li jxirqilha.